Simon Busuttil huwa kuntent b'dak li għamel il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar snin. U għalih il-problema hija li l-Partit Nazzjonalista ma ftaħarx biżżejjed. Jiena naħseb illi ħafna drabi il-Partit Nazzjonalista anzi ma ftaħarx biżżejjed. Intant għaddew ħames tim minn meta l-Gvern ħabbar stabilità fil-prezzijiet tal-fjuwil. Iżda Simon Busuttil għadu qed jirrifjuta li jirrikonoxxi l-benefiċċji li ġġib din l-istabilità. Dan anka jekk l-imsieħba soċjali tkellmu favur tagħha bil-kbir. Għal darb'oħra Simon Busuttil stqarr li l-Gvern Nazzjonalista kien imdorri ħabbar l-istess miżuri u dan meta l-prezz tal-fjuwil kien instabbli għall-aħħar. Kienet l-ene Malta toħroġ stqarrija kif imiss. U tinforma lil-pubblika, lil-pubbliku illi il-prezz raħas. Il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Kevin Plumpton star li ma jistax ikun li nies bħall-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi kienu jopponu skema bħal garanzija żgħażagħ. Kien Lorenz Gonzi li saħansitra daw jħorġu artikli mill-passat biex jippruvaw jikkonvinċuna li kien kontra daw l-opportunitajiet taż-żgħażagħ. Dan meta l-provi juru mod ieħor. Fost oħrajn rapporti fil-medja jiġdu kif il-Partit Nazzjonalista kien jemmen li l-garanzija żgħażagħ mhix meħtieġa. Il-kandidat Stefano Mallija insista li l-ekonomija Maltija llum il-ġurnata qiegħda tikber grazzi għal wirt li ħalla l-Partit Nazzjonalista. Dan anke jekk taħt dan il-Gvern kibret erba' darbiet aktar minn qabel. Appella għal aktar inizjattivi ġodda fl-ekonomija Maltija u dan meta l-Partit Nazzjonalista kien dak li oppona programmi li se jġibu l-miljuni lejn Malta bħal program ta' ċittadinanza b'investiment.